Danu Espresso. Tlabna it-talba ta' l-Angelus, it-talba ta' nofs il-jum, u għal daqstant jekk is-sintom tinsabu madwar il-mejda tal-ikel, nawguralkom l-ikla tajba, nawguralkom ukoll il-bidu ta' wara nofsinhar mill-aqwa. Eżis espressini tagħna, eżis telespettaturi tagħna, grazzi illi tkunu qegħdin issegwu dan il-programm li jibqa' għaddej sal-ħin tan-nofsija. Bdejna magħkom fl-10 bħalma nagħmlu ta' kuljum dawn is-satejn u nofs fil-kumpanija ta' xulxin. Mela qed jgħiduli li għandna lil Ray f'kuntatt virtwali magħna, normalment Ray jkun magħna, però llum Ray jinsab f'kuntatt virtwali. Nsellmulek Ray. Sallamina u il-ħotna, kemm xejn differenti. Iwa, kemm xejn differenti, imma ovvjament inti li dejjem titkellem dwar it-teknoloġija, dwar anka l-importanza f'dawn iż-żminijiet li t-teknoloġija iżżommna wkoll qrib xulxin. Fil-fatt illum qegħdin nagħmlu dan il-kuntatt miegħek biex anka inwaslu is-sezzjoni dwar l-informatika Ray. Għandna xi slides. Qabel ma nibda, minħabba l-fatt l-issub. Mela Ray qed jaqtalek naqra, ġifieri naħseb għandek bżonn li tersaq naqra iktar viċin. Għaliex qed jaqtalek ta'. Hekk naqra aħjar, kont qed tgħidilna dwar l-importanza lillum? Illum propju llum l-iskejja l-huma magħluqin. Ovvjament il-notice li ħaġġet tal-gvern. Ovvjament l-iskejjel l-edukaturi irdu jkomplu jgħalmu ma permezz tat-teknoloġija. Il-programmi li dejjem sellimna fuqhom aħna li huma Zoom u l-Microsoft Teams. Ekku, fil-fatt ħafna sistemi edukattivi użaw dawn is-sistemi. Jien għamilt referenza aktar qabel għandi t-tifel illum li qed online lessons, jiġifieri nixtieq nirringrazzja lill-edukaturi kollha tal-paċenzja kif ukoll irridu nadattawna għal dawn iċ-ċirkustanzi kif qed inti, ġifieri hemm ħafna li llum għaddejjin bl-online lessons tagħhom. Hekk hemm xi ġenituri li għal xi raġuni hawn għandijiet li għandhom tfal magħhom li għal xi raġuni ma jafux jużaw daw it-tip ta' programmi. Jiena fuq il-Facebook page tiegħi nedejt tutorials bil-marki kif wieħed jista' jniżżel il-Microsoft Teams u l-Microsoft Zoom installaw jew fuq il-laptop tfal biex minn hekk tużaw għal dan storage. Fimt. Għandhom dak diffikultajiet hemm videos marki fejn jitkollok Mem għu suġġetta. Iva. Suġġetta il-Facebook page. Din ir-raġuni l-iskop li inti għandek tagħmel Facebook page. Aħna nafu li jekk aħna nixtiequ nagħmlu profil fuq il-Facebook, ovvjament il-individwi kwalunkwe u jixtieq li jżid il-ħbieb biex ikun jista' jikkomunika magħhom chat jew video, eccetera. U ovvjament ikun qegħdin nisserjaw ukoll l-status jista' xi forsa meta ntellaw ritratti nkun nista' nara ritratti tagħhom, jekk jiena tellajt ritratti qiegħed passiġġjata il-ħbieb tiegħi ħajarawh biex jafferx hekk nagħmlu huma. Dan jseħħ profil. Profil huwa post tipo ta' isu gazzetta imma elettronika imma post għal individwu partikolari. Issa, jekk ovvjament għandek kumpanija, għandek business, inti personalità, wieħed jista' imur għal dik il-page. Ġifieri Ray, qed tgħidilna li hawn min minflok jagħmel profil fuq Facebook, jagħmel paġna. Ġifieri pereżempju naf għandek ħanut. Mela inti eżempju, mela wejna kwelina jien għandi il-profil tiegħi fuq Facebook, immek għandi ħanut jismu ABC Stationery pereżempju, inkun għamiltlu business page, paġna għal-business tiegħi, jux vera? Għawna kitnejlu
inti popolarità, personalità, u biex ngħidlek għandek il-popolarità, inti tista' tikkrea paġna. Jekk inti għandek il-programm jismu Espresso, mela f'dak il-każ ħa tagħmel paġna Espresso. Jekk inti għandek il-one ħajamel paġna. U ħanejdek għal għax qed tagħmel meta inti għandek popolarità, ħajkollok irritazzjoni. Għax inti għandek profil, għandu kwalunkwe telespettatur li qed bħalissa, għandek massimu ta' 5,000 friend jista' jkollok Facebook. Fil-waqt li jekk inti għandek paġna, għandek x'tiektu ta' kemm ikollok likes. Likes huma ta' dawk nies jagħmlulek like fuq il-paġna tiegħek. Pereżempju like għal-fejn hija l-istess. Ħajdu friend fuq profil. Per eżempju, jiena qed issemmi eżempju bija, per eżempju jiena għandi il-profil tiegħi ta' Facebook. Imma mbagħad bħala Espresso għandna l-paġna. Jiġifieri Espresso per eżempju għandna 29,100 u xi ħaġa illi għamlulna like fuq il-paġna, mela dawk id-29,000 u aktar huma parti mill-familja tagħna ta' Espresso. Tajjeb? Għax li tagħmel like fuq Espresso bħala telespettaturi, qed nindirizza telespettaturi li qed jarawna. Għamlu like fuq Espresso għal xiex. Għalli dak kollu li ntellaw fuq il-Facebook page ta' Espresso, intom kunu aġġornati fuqha mill-ewwel. Jekk ma jkollokx like, tidħol fuq il-paġna ta' Espresso biex inti tkun taf xemm. Immek pereżempju tellajna filmat, tellajna informazzjoni, tellajna riċetta, mod awtomatiku, inta ħadd ixi notifikat illi tela dik l-informazzjoni mill-ewwel. Allora għal-daqstant il-fatt illi Espresso għandu 29 like u għal-fatt li Espresso għandu il-paġna. Għandu profil, u għed t-istaħlu. Għandek biss ta' 5,000. Ekku, id-differenza bej paġna u bej profil hija li profil jista' jkollok sa' 5,000 friend. Mentri paġna jista' jkollok ħafna likes. Fuq il-paġna. Ovvjament, il-paġna għamilha meta inti kif għadt inti jkollok business, jew ikollok tal-kunsir, jew ikollok pereżempju Espresso. Allora, meta inti jkollok business, jekk ittella ritratt, nagħmlu mod li inti ħanut tal-station, u ġik stok ġdid, u tixtieq ittella ritratti, ma taqsmu ma min għamillek like. Dak il-każ, jekk inti għandek 29,000 like, dak ir-ritratt li inti tal-like, ħajraw 29,000. Jemmek daw il-29,000 qegħdin nektib fuq il-Facebook. Imma mbagħad għandek il-vantaġġ illi tħallas reklamar fuq il-Facebook qed jagħmel. Biex dak propri ritratt li inti tal-like jew dak il-status li inti tal-like fuq il-paġna tkun tista' tippromovih mhux biex mal-likes li għandek fuq il-paġna, imma tippromovih throughout ma' min għandu page għaw Malta basikament. Ikollok iċċa reklam tażel il-post, fejn, etajiet, xajawit. Għandek ċertu kriterji ma taħtimu għalin tista' tgħid illi tista' tilħaq ma' Facebook user qegħdin Malta ma' Facebook 400,000 persuna Facebook. Ovvjament, Rej, il-paġna tittik ħafna iktar vantaġġi. Issa jgħidlaqgħu min jgħidlek imma jiena mhux nagħmel paġna għal xejn, ovvjament. Min tista' tagħmel paġna għal xejn, hemmhekk hemm il-profil. U vera, il-profil, ġifieri nagħmlu distinzjoni bejn profil ta' persuna. Ġifieri anke meta niġu pereżempju jiena biex infitxu l xi ħadd ngħidu rrid infittex ir-Reja Bela. Tajjeb, jekk ħanfittex ir-Reja Bela ħanfittxu bħala profil. Imma jekk ħanfittex l-informazzjoni li Reja Bela jagħti naf bħala għalliem għal-mod tal-kelma, forsi għandu l-paġna. Ġifieri nagħmlu differenza, u vera. Reja Bela page. Inti tażel li ma waħdek. Inti qed nagħmlu llum huwa importanti għat-telespettatura nkunu tari. Intom it-telespettaturi li qed issegwuna anzjani adulti żgħar, żgħażagħ, eċetera. Intom l-iktar
importanti li ovvjament ikolkom il-profit. Imma jekk l-eventualità intom għandkom business, għandkom qed tagħtu xi servizz, hemm ikun jaqbillek tagħmel paġna. Rej, aħna preparajna wkoll filmat u xek, naħseb li slides rajnihom kollha gwidawni, mela li slides rajnihom kollha step by step. Ħanaraw il-filmat, Rej. Ma nafx hekk tistennini u nerġa' nitkellmu wara jew nkella nikkonkludu issa dan il-kuntatt miegħek. Wara, jekk trid nistgħu ntellgħu ma jekk ma laħqux illum, wieħed jista' jtella' daw il-video tutorials li qegħdin ukoll fuq il-YouTube channel ta' Rea Bela, hemm dawn il-videos li ovvjament semmejt huma bil-Malti u anke bl-Ingliż li wieħed jista' jiffollowja jitgħallem aħjar u jiena minn hawnhekk naħseb nista' wara l-filmat nistgħu nagħlqu biex ngħid. Ekku, mela ħansellimlek Rej, ħalli naraw il-filmat kif qed inti dejjem inħeġġiskom biex tidħlu fuq il-YouTube channel Rea Bela fejn hemmhekk anke ssibu ħafna informazzjoni anke għandhom ta' dawk in-nanniet jew inkella ġenituri li forsi din jarawna l-ewwel darba u jgħidu minix naqbad kaptu ta' kif nagħmel online lessons ma' tfal jew ma' neputijiet. Mela, YouTube channel Rea Bela, ġifieri jidħlu YouTube, iktbu Rea Bela u hemm ħafna filmati ta' kif titalmu fil-kumdita ta' darkom. Grazzi Rej u nsellimna kun awguralek il-ġurnata tajba. Sa dan it-tant ħanaraw dan il-filmat, kbib, naraw. X'inhi paġna fuq Facebook? Paġna fuq Facebook hija profil pubbliku speċjalment maħluq għan negozji, marki, ċelebritajiet, kawżi u organizzazzjonijiet oħra. Differenza mill-profili personali, il-paġna ma jeksbux ħbieb, iżda fans, li huma nies li jażlu jħobbu l-paġna. Il-paġna jistgħu jiksbu numru kbir ta' fans, differenti mill-profil personali, li kellhom 5,000 ħabib massimu impoġġija fuqha minn dik Facebook. Il-paġna jew paġni jaħdmu mod simili għal profili, jaġġornaw lill-utenti b'affarijiet bħal status, links, avvenimenti, ritratti u videos. Din l-informazzjoni tidher fuq il-paġna nfisha, kif ukoll fl-aħbarijiet personali tal-partitarji tagħha. Jekk trid turi appoġġ għal paġna u tkun tista' tara aġġornamenti minnha fl-aħbarijiet feed, għandek tagħmel like, filwaqt li jekk tixtieq tara biss aġġornamenti minn din il-paġna għandek tafas follow. Kif tista' tagħmel like jew follow fuq paġna partikolari? Fittex fil-paġna li tixtieq mis-search tal-Facebook hekk kif tidħol fit-tfittxija fuq il-lemin tal-isem tal-paġna hemm buttuna kull ma trid tagħmel u li tikklikkja fuqha kif jidher fil-filmat. Filwaqt li jekk wieħed jixtieq jagħmel follow, irid jafas fuq 3 tikek minn din u mill-lista ta' għażla li titla' tafas fuq follow. X'inhu eżattament recommendations kif ukoll reviewing fuq il-paġna ta' Facebook? Reviżjonijiet tajbin fuq il-paġna ta' Facebook tiegħek jibnu fiduċja fil-marka tiegħek u jagħtuk kredibilità fis-suq u fuq il-Facebook. Klijenti li jista' jara b'mod ċar ir-reviżjoni ta' 5,000 tiegħek x'aktar xikollu konfidenza akbar fin-negozju tiegħek milli f'dawk li mhumiex qed jaqsmu r-reviżjonijiet tal-klijenti. Hawn huma l-passi għal kif tħalli reviżjoni fuq il-Facebook. Ikklikkja tab Reviews, Recommendations. Ikklikkja Iva biex tirrakkomanda l-paġna, ikteb ir-rakkomandazzjonijiet tiegħek u jekk tuża l-mobile ittella ritratt flimkien mat-test ta' rakkomandazzjoni. Tista' wkoll tagħżel tikketta bħal servizz kbir, staff mill-aqwa jew simili. Hemmhekk segwejtu dak il-filmat, nirringrazzja l-Rea Bela f'kuntatt virtwali li għamilna miegħu ftit tal-ħin ilu bibqa' mmorru għall-aħħar messaġġ promozzjonali. Dejjem apprezzaw it-talim b'xejn li anke aħna nagħtukom permezz tal-proġett IMI. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew l-mobile tiegħek? Applika issa għal talim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. ċemplu issa fuq 27 33 34 08. IMI talim b'xejn għalik.